Portatele na svåra få. Heja Fotland! Heja! Rätta om det vara. لا ولا نص هي ما خلاص وسط الراس لا تجمع شو لمك انا ودي اسكت
เ
เ
เ
briljanti. Għal sena oħra nerġgħu nilqgħu fostna. Merħba, il-pjazzjoni hija ġewwa l-Mudja. Festa minna s-sena l-oħra. Waħda li ħatibqa' mfakra fl-istorja tal-Mudja u s-soċjetà tagħna. Ġiet imxandra f'programm Taljan li mhux kulħadd ikollu dik l-opportunità. Għax kif jgħid il-Malti, min jifraq l-aħħar jifraq l-aħjar. Festa li fi għandna biex niftakru, ġimgħa li kull ġurnata għandha l-importanza tagħha. Nibdew billi nsemmu l-ġurnata tal-ħamis, ġurnata dedikata biss għall-Wanda li hu lan ta' din is-soċjetà. Li fil-Mudja aħna biss nistgħu ngawdu. X'ngħidu għall-ġimgħa? Il-ġurnata dedikata lilna żgħażagħ fejn inwasslulkom il-ħidma ta' sena sħiħa f'lejl minn bi spettaklu, sorpriżi u nar sinkronizzat mal-mużika. Kif għandu jkun mhux? U kif ma tistax issemmi ssir? Xew spettakolari maħdum minn il-pittura tekniċi tagħna. Nagħlqu bil-kbir il-ħadd fejn filgħodu nissuperaw il-marċi Grijużi u fil-għaxija nilqgħu magħna ir-Reġina f'Ottubru. Nibdew billi nsemmu waħda mill-ikbar prijoritajiet tagħna, il-banda. Banda ħajja li ta' kull sena dejjem tiżdied b'arrivi numerużi ġodda li biħġarhom nibdet mwassalin tal-mużika li toffri b'żapplar fil-soċjetà. Banda li matul is-sena toffri servizzi prestiġjużi tagħha. Kemm fir-raħal u anke barra mir-raħal li waħda minnhom hija dik fil-Belt Kapitali. Avveniment importanti għall-banda tagħna hija dik tal-ġurnata tal-ħamis li hi dedikata biss għall-banda fejn tagħti kunċett strumentali u vokali mill-isma fil-pjanċija. Fejn dawn l-aħħar snin ukoll ġew inawgurati diversi opri ġodda li komplew jisebħu pjazza f'dawn il-lim tal-festa. ġerbaqat għaddejja sabiex inħalqet l-donatura u beda l-ewwel fażi tal-eħmar. Kif ukoll tkompla il-ħadita mad-dawra tiegħu u tlestew ukoll set ta' brazzi ġodda. Din is-sena sanzana tliet anġli oħra ġodda li b'hekk issa għandna 9 anġli li jseħħu l-pjazza tagħna. Għal dan il-proġett ukoll tlestew numru ta' brazzi ġodda sabiex jakkumpanjaw l-anġli. Grazzi lill-benefitturi kollha li kienu tajnuna sabiex dan il-proġett jifanalizza ruħu. Madwarna nistgħu naraw xogħol li sar matul is-sena fuq il-pjedestal lil kbar li fuqhom seħħet manutenzzjoni fejn ġew indurati minn ġdid.
Ta' min isemmi li dan ix-xogħol se jkollu mis-sabrika tas-soċjetà stess. Il-ħidma tagħna żgħażagħ tibqa' waħda bla waqfien fejn komplejna naħdmu each feet ma' nies dedikati. Sabiex nistgħu s-sit kolonni miksija bidra li bihom ingħalaq il-proġett tal-proġett tal-gażin. Faċċata unika b'valur sentimentali u mhux li waqqara ħan-nasu tiegħek fil-waqt ħaffir wara jkompli x-xemma. Min qalbna nixtiequ nirringrazzjaw lil kull min kien involut tal-proġett. Nsemmu famuż March tal-Jum. March Brijus li sena wara sena il-livell tiegħu baqa' jikber kemm fil-video, divertiment u popolarità. Show audiovisiv, nar sinkronizzat mal-mużika u sorpriżi spettakolari ta' livell għoli li bla ma trid huma lejra ħaddieħor. Inkomplu bil-programm tal-festa fejn nagħtu bidu tal-lejl meravigljuż Għadu niltaqgħu fil-bypass tal-Budja fejn naraw esibizzjoni tan-nar sinkronizzat mal-mużika u l-lob tan-nar tradizzjonali Malti. Li jkun kollu magħmul minn taħt idejn il-protekniċi professjonali tagħna. Li bħal kull sena isebqu u jdawlu l-istowwiet bit-talenti tagħhom. Fit-tmiem ta' din l-esibizzjoni, nibdew ninġabru wkoll lejn il-pjazza fejn nagħtu bidu għal March Brijus. U hekk kif niġu biex nagħmlu l-lejl, narmula flimkien il-triq kien miftuħ fejn se nagħtu bidu għal spettaklu ieħor. Dak tan-nar tal-art immekanizzat li bih il-baxxu l-għajnejn ta' min jaraw. Min qalbna ngħidu grazzi lil kull pirotekniku tagħna tas-sagrifiċċji u xogħol siwi li jagħmlu matul is-sena. Dan ix-xogħol jagħmluna ferm kburin. Is-sena 2025 se tibqa' mfakra l-Fratellanza tas-Santissimo Rosario, sena li taqqad il-passat mal-preżent. Sena li fiha reżiljanti ġeddew taħt dejjem minnu fih. It-tama għad-devozzjoni f'Omna Marija taħt it-titlu tar-Rożarju. Ħidma koordinata bil-Fratellanza, is-Soċjetà, l-Arċidjoċesi ta' Malta u l-ASC Conservation Center ġiet approvata l-applikazzjoni għall-istat tal-Inkwaċċju tal-Rożarju. Fejn din il-ħolma saret realtà fil-21 ta' Settembru fejn ġie inawgurat f'serata li tibqa' dejjem mal-qalbna. Matul is-sena wkoll bdiet il-ħidma fuq il-perspettiva tal-Kattedra tar-Rożarju fejn ġiet imtenna l-iskultura nieqsa u tkun paxxon ta' manutenzjoni tal-Knisja. Sa dan it-tant, tkompli l-venturatura tal-gandieri u tajna ħajja ġdida l-istess firetti li jintemgħu f'Mejju. Dan fil-waqt li komplejna nagħtu servizz tagħna bħala fratellanza kemm fil-livell lokali kif ukoll barra minn Ravenna sabiex tassew nkunu xhieda ta' fratellanza ħajja mottima. Mill-lenti oħra, is-sessjoni żgħażagħ f'Addera ġdida għall-proġett ta' Erba' Paparjuzi. Il-trasminijiet servu ma tiżejnu qed tal-proċessjoni. Hekk fi tmiem il-festa nilqgħu magħna il-Reġina
Ottubru, folla numeruża u biħġarna nsekku ruħalna bil-ġimil tagħha. Hekk kif wasalna l-konklużjoni inħallu fidejn il-futur tas-soċjetà tagħna. Grazzi tal-li għansan uħra għatad l-opportunità biex nkunu parti f'dan l-spettaklu. Fis-soċjetà l-stella għatma nkunu insir. Falli għedna kibbiru ta' f-soċjetà maquda. Falli għatma ġejna mjabbi l-ebda rizbet. Falli minn dejjem morina mħabba kbira li Madonna tal-Rosario. Grazzi tal-li dejjem ġejna mill-uwaj mizej mistuħa. Burin li nagħmlu parti minn din is-soċjetà. U fl-aħħar mill-aħħar, grazzi Madonna tar-Rożarju tal-ħabtek lejna. Ibqa' ħaresfuna u proteġina. Viva l-Madonna tal-Rosario! Thank you.